F'indirizz matul konferenza dwar is-saħħa mentali u l-mart li ma jittieħedx, Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Bela qalet li Malta qed tappoġġja d-dikjarazzjoni li tqiet l-itfal fiċ-ċentru tal-aġenda dwar dawn l-isfidi. Fl-intervent matul din il-konferenza li tlaqqet fil-Kwartieri Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, hija qalet li Malta taffaċċja sfidi uniċi fosthom l-obeżità fit-tfal u żieda fil-problemi tas-saħħa mentali fost l-adolescenti. Qalet li din mhix biss sfida għal Malta u għalhekk il-ħtieġa ta' risposta kollettiva. Semmit kif Malta se timplementa qafas speċifiku msejjes fuq 6 pilastri. F'dan il-kuntest hija elenkat ukoll il-ħidma li tissir fosthom bit-tisħiħ tal-kontrolli fuq it-tabak, in-nikotina u l-alkoħol bilan li jiġi evitat mart kroniku fi stadju bikri kif ukoll jitnaqsu r-riski fuq is-saħħa mentali. Qalet li Malta qed taħdem ukoll sabiex tipproteġi l-itfal minn reklamar ta' prodotti li mhumiex tajbin għas-saħħa. Pari passu ma' dan semmit kif Malta qed testendi s-servizzi tas-saħħa mentali fl-iskejjel u fil-komunità b'enfasi fuq il-prevenzjoni tas-suwiċidju. F'kummenti ma' TVM News, Dr. Bela qalet li l-attivizmu f'dan il-qasam se jissokta fil-jiem li ġejjin fosthom b'konferenza li tiffoka fuq il-kwalità tal-ħajja u s-saħħa mentali bit-tema fit-tajjeb u fil-ħażin jien nagħżel li nitkellem. Meta niltaqgħu ma' attivisti internazzjonali f'attivitajiet bħal dawn inkunu qegħdin nitalmu mill-esperjenzi ta' xulxin. Din hija sfida globali u tajjeb illi nibnu fuq ir-riżultati ta' xulxin. F'Malta se nkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna fuq settur daqstant delikat ta' saħħa mentali u għalhekk fl-10 ta' Ottubru se nkunu proprju qegħdin norganizzaw festival dwar il-kwalità tal-ħajja u s-saħħa mentali li se jkun qed jiffoka fuq is-saħħa mentali. L-istedina hija miftuħa għal pubbliku in ġenerali, għal professjonisti, għall istudenti, għall organizzazzjonijiet fejn se niltaqgħu f'ambjent seren ġewwa Sant'Irmu biex inkunu nistgħu niddiskutu b'mod ġenwin dwar kif nistgħu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tagħna u ngħixu b'mod tranquill u seren. Għal daqstant hija uriet il-fema li din il-konferenza għandha sservi kemm bħala pjattaforma fejn wieħed jaqsam l-esperjenza tiegħu kif ukoll sabiex isiru suġġerimenti dwar is-soluzzjonijiet meħtieġa.